Kid Vella ta' 35 sena minn Ħaltarxin baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb li mhux ħati ta' akkużi relatati ma' allegat stupru u li kkorrompa tfajla ta' 15-il sena waqt li kienet rieqda fid-dar tiegħu. Vella li jaħdem bħala furnar ġie arrestat nhar l-erba' filgħaxija wara li l-ġenituri tat-tifla għamlu rapport l-qassa li bintom kienet ġiet stuprata mill-akkużat. Huwa ġie akkużat li stupra b'subaw. Il-prosekuzzjoni spjegat li t-tfajla rnexxiela twaqqaf lir-raġel qajmet lil ħabib u ħadu azzjoni minnu fih. Quddiem il-Maġistrat José D'Amico li ġie spjegat li Vella jinsab f'relazzjoni mat-tija ta' ħabiba tal-vittma li fil-ħin li seħħ l-allegat każ kienet rieqda f'kamra oħra. Raġel ta' 43 sena ntbagħat 4 snin ħabs wara li nstab ħati li seraq mowbajl ta' raġel ta' 67 sena. Fil-qorti l-prosekuzzjoni xliet lil Elton Brinkant li fl-ewwel jum tal-2021 fil-Marsa żamm anzjan kontra rida tiegħu weġġaw ħafif u kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni akkużat ukoll lil Brendan Kakija ta' 35 sena li dakinhar tal-inċident kien kompliċi saq mingħajr liċenzja u li rrenda ruħu riċediv. Quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella, il-vittma xehd li kien mixi lejn il-Knisja meta ġie xaħat u taħdaq f'daru. Huwa kompla jixed li malli waqa' Brinkat qalu lil mobile rate u taħdaq ta' sieq fil-kostilji u ħatafulu minn idu. Brinkat u Kakija wieġbu li mhux ħatja tal-akkużi kollha miġjuba kontrihom, madankollu l-qorti qalet li l-verżjonijiet taż-żewġ imputati ma jaqblux. Wara li semet is-sottomissjonijiet kollha l-Maġistrat Gabriella Vella sabet lil Brinkat ħati u kundannatu 4 snin ħabs, filwaqt li l-Kakija skwalifikatu milli jikseb liċenzja tas-sewqan għal 3 snin. Ramadan Hamed ta' 25 sena li joqgħod witilajn ingħata l-ħelsien mill-arrest wara l-ġimgħa li kellu ritratti u filmati ta' tfajla taħt l-età mingħajr ħwejjeġ tagħmel atti sesswali u għeddida li jxerridhom. Il-qorti semet kif it-tfajla li għandha 17-il sena qalet lill-pulizija li l-akkużat għeddida li se jxerred materjal indiċenti tagħha għaliex ma riditx li jkollhom relazzjoni sesswali. Il-pulizija qalet li r-raġel li hu ta' nazzjonalità Sirjana ikkonferma li qalet it-tfajla u qal għamel hekk biex jagħtiha talima ma terġax tibgħat ritratti tagħha mingħajr ħwejjeġ. L-akkużat wieġeb li mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u ingħata l-ħelsien mill-arrest b'depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 7,000 euro fost kundizzjonijiet oħra imposti fuqu. Il-qorti ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni favur it-tfajla.